Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' 1%. The Look Hair and Beauty Clinic. Paul & Waters The Perfumery. Avantgarde by Celine. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-Emcast. Insellem lilkom it-telespettaturi u nilqawkom għal programm Int min int speċjali din id-darba tal-Karnival. Ovvjament jiena fl-istudio minix waħdi, però għandi 4 bib tiegħi fejn ħajamlu dan il-programm ħafna aktar interessanti għaliex bla dubju ta' xejn ħanitqu żgur. Ovvjament qegħdin fil-Karnival irridu nitqu mhux hekk ħafna xalar diġà bdejna. Mela ħanilqa' l-ewwel lila. Għalfejn tisħaq Mendi. Għax tal-Karnival. Ħanintroduċihom magħkom it-telespettaturi. Ħanintroduċihom magħkom it-telespettaturi, sewwax ovvjament dawn minħabba li huma personalitajiet kont trid tintroduċihom, mhux hekk imorru l-affarijiet Sander. Mela għandi lil Sander, Mendi, Angie u l-Musu l-ewwel grazzi wkoll lilkom tal-ilqajtu l-istedina tagħna. Kif intom kollha sew? Tajjeb. Tajjeb, u vera, tajjeb. Tajjeb ukoll li ngħidilkom illi dan il-programm għandu x'jaqsam mat-tema tal-kelma Maltija sewwa, ġifieri aħna ħanilabu flimkien, ħankunu qegħdin niddiskutu, ħanaraw ukoll ħafna vox pops fejn it-tim tant minn int li l-ewwel nett nixtieq nirringrazzjah talli għafda wkoll dan il-programm għal darb'oħra lili. Marru fit-toroq tal-Belt Valletta fejn hemmhekk għamlu l-vox pops magħkom it-telespettaturi, però dan huwa aktar ħanaraw iktar tard. Jiena ħanibda mill-ewwel b'mistoqsija likom, sewwa u daqsxejn tweġib ovvjament jekk intom tifhmu din il-mistoqsija. Ħajkolli naqra għax mhijiex mistoqsija faċli. Muxu, speċjalment Muxu. Mhux daqshekk faċli. Mela niktibha biex nisma'. Isimgħu daqsxejn, nisimgħu ftit. Jekk il-Malti hija lingwa semitika u l-Ingliż ġej mill-Anglosassonu, taħseb li l-lingwa tagħna tista' tissejjaħ semi-Sassonu? Taħseb Muxu. Kemm ifaqad il-kelma? Faqgħux vera. Semi-Sassonu. Le ma naħsibx. Semi-Sassonu. Isa, x'taħsbu li hija? M'għandkomx idea naħseb mhux vera. Kienu jgħidu ġraġa. Anglo-Sax. Aħna rridu rispondu x'inhi dik il-kelma. Skużani. Jien dik naf. Semitiku. Jien meta kont żgħir ġejt indottrinat li aħna għandna dik semitika, le? Anka Ekku, jiena. bħala lingwa tagħna hija semitika, però propjament din il-frażi ma tfisser xejn. Ġifieri dik kienet xi ħaġa biex nħawdukom. U fil-fatt aħna għamilna lin-nies ilkom it-telespettaturi għamilkom l-istess fil-Vox Pop illi fil-fatt ħanaraw minn hawn ftit ieħor. Naħseb nistgħu mmorru għal Vox Pop u x'vera. Mela ħammurru naraw dan il-Vox Pop u mbagħad ovvjament eżattament wara nerġgħu niġu hawnhekk fl-istudju biex inkompli mal-mistiedna tiegħi. Sieħbi, ħasasek xi ħaġa. Jekk il-Malti huwa lingwa semitika u l-Ingliż huwa Anglosassonu, allura fil-verità l-Malti huwa semi-Sassonu? Għagġajd li ma fimtekx. Peress li l-Malti huwa lingwa semitika u l-Ingliż huwa Anglosassonu, allura fil-verità l-Malti tisir semi-Sassonu? Jibqa' kif inhu, semitiku biss. Ejja ħafna. Le, Le, iktar liħor, jibqa' semitika. samitika. Alright. Viċin taħħom ħafna. Okay. Inti ma tixtoqgħod viċin tiegħi qisha. Aħna ntalmu b'xi ħaġa bl-Ingliż u bit-Taljan u hekk. Immuma ma jagħmlux ma jitkellmux Malti. Ma jitkellmux le ekku. L-ħajja titkellem bil-Malti u naħseb. Aħjar nitkellmu bil-Malti. L-ħajja bil-Malti. Anke ġamlu programmi fuq il-television nofsu bil-Malti, nofsu bil-Ingliż. Ħażin jagħmlu. Ħażin. Barra bil-Malta ma għamlu ċek. Le. Barra Malta ma smajthom jitkellmu bil-Malti, żgur. Programmi tat-Taljan u hekk. Bit-Taljan biss. Taljan biss. Ver, ma jgħidux qalbu mill-Malti għat-Taljan pereżempju, mhux hekk? Hawnhekk biss. Hawnhekk biss neqilbu għal barrani. Qegħdin nagħmlu hekk. Qed nagħmlu hekk. Qegħdin nagħmlu Qed inġibuh semi-Sassonu. Ejwa. U taqbel ma' semi-Sassonu? Le ma qbilx le. Ma jogħġbokx semi-Sassonu. Ma għamilna xejn. Jekk taqtaħ se tirbaħ Crows, eh?
Iva, tista, ma mux ħantiju xorta. Mela, jekk il-Malti huwa lingwa semitika u l-Ingliż huwa anglosassonu, allura fil-verità l-Malti tisir semi sassonu? Le ma naħsibx. Taħseb għon? Ma naħsibx semi sassonu. Aħna semetiku għana isu 45% mill-sien ma naħsibx li. Iktar l-Ingliżi ħadu mis-Sassonu naħseb jena. Aħna ma ħadniex. Ma naħsibx, għax aħna forsa ħadna mill-Ingliżi. U r-romantiċizmu, għan ninsew. Saħawat. Mela hi, rġaħseb fuqa. Alright. Ħammur forsi anka nod naħseb u nixrob naqra vodka. Rridu nikkomunikaw ma' nemel biex naqtaw dubbi mis-soċjetà. Kemm rridu nikkomunikaw xiex? Ma' nemel. Ma' min? Ma' nemel. Għalli naqsu d-dubbin. Mis-soċjetà. Biex mistoqsijek. Biex naraw biex naqtaw dubbi mis-soċjetà, le? Ħafna. Ħafna. Għax id-dubbin taw dex ħafna. Ejja. Eżagġerat. U intaw ċejja ġifieri. Mela, ġifieri, Taf, waħda minnhom. waħda minnhom. Għajala naqtaw il-ħammim nafsi. Mela ngħidu l-mek fil-każ. Kemm taħseb li rridu nikkomunikaw ma' nemel biex naqsu d-dubbin mis-soċjetà? Naf. Ma tafx. Ħafna naħseb. Ma ħafna minnhom. Ma nemel, mux indaqs naħseb, hemm. Taħseb li qegħdin pareċ ġifieri. Ma nafx ta' M'għandix idea. M'għandekx idea. ma nafx ngħidlek ta' U kif tħossok fuqhom inti? ħażin ħafna. Ħażin ħaġeb. Ħafna. Ma jek taqqat il-nemel kolla tad-dinja, iġu toqol, iġu iktar toqol minn nis kolla tad-dinja, ġviri nemel hemm iktar naħseb. Vero? Għana ma nix. Di għax ta' fetta ideali ġifieri. Mela nafa, ċert. Għawiz toqol ta' nemel mill toqol ta' nies fid-dinja. Mela. Ġviri dubbin ma nafx kemm hawn bad. Imma raxaw ta' nemel, men. Nemel idum iktar ma minn dubbin. Idhom iżjed ħaj minn dubbin. Isma' kemm tifhem qed ngħid bin-nemel id-dubbin. Żgħażagħ. Ħasasikom xogħol? No? Not myself, okay. Ħabib tiegħi. Ħana jgħidlek xi ħaġa. Nibdex titħaq minn iżda. Għalfej t-tiġiġa tbejt bajda. Ejna naf. I'm sorry, ma nafx ngħidlek. Għax il-kursa t-ġiġa bajda? Għax t-ċeppas maħħa tajt inti, per eżempju. Ibidu ħamor, mux abjad. Bajda bajda. Ma xorta bajda. Xorta bajda. Bajda jisma bajda. Ħoroġhom ta' Waħda bajda, abjad, u bajda l-bajda. U xek. Femeta di, femeta. Iwa, minn qed tgħidli għax bida bajda. Jienet li għalfej tiġiġa tbejt bajda. Kemm qed nifda għadbidhom. Le, waħda. Ma jgħaddulix. Suppos bajda ma ta' tiflaħ ta' menu. Sabbit nejf daqqa. Ma jgħaddulix. Ma jgħad ma tiex torza barra. Mux hekk. Mhix waħda sa bida. Mhix waħda għandna minn fejn għaddej. Ekku, għandha toqgħod xejn żgħira, ekku. Ejja nkellek nara. Alla għajtlu. Isma' għalfejn it-tiġiġa tbit bajda. Għax mistax għad nejf daqqa. Għalix bit bajda. Għax hekk natura tagħha. Sewwa. Għandi bżonn xi ħaġa oħra. Le, tista' tmur. Ora, grazzi. U palma rajtu f'dak il-Vox Pop il-mistoqsijiet kienu daqsxejn strambi u li ħabodna wkoll daqsxejn lin-nies, però ħandru daqsxejn għal fuq il-personalitajiet tagħna, ħanaraw daqsxejn hekk għax kellhom xi mument imbarazzanti kemm ilhom fuq it-televiżjoni. Muxu, għalfejn tħares li b'dik il-ħarġa. Mela ara ħanibda minnek sewwa. Mela, l-iktar moment li taħseb li ġejt imbarazzat, x'kien ġrali? Anki naħseb fuq. Kellna bżonn nitaqgħu mal-President, konna tim ta' Destiny u li tatina regal bħala proset tal-junior u morna kulħadd qabel dew taf għandi bżonn tkun. Bħalissa wkoll qegħdin naraw ritrattu tidher daqsxejn ħamrani. Qed ngħid jien kont hemmhekk u suppost taf fejn tkun mal-President tkun naqra Polit u hekk. U ma f'daqqa waħda beda jidoq il-mobile u l-ringtone tiegħi can't feel my face at the weekend. Qudiem il-President. Qudiem il-President, anki issa naħseb fuq nibda. U qed ngħidlek għamilt xi 5 minuti hekk, anke għax dik kienet ir-ritratt kienet xi 5 minuti wara u xorta bajt hekk ma stajtx u iżjed ma bdejt ejja għandi bżonn toqgħod ftit. Għal xejn.
Tajba, ġifieri qudiem il-President insomma spiċċajt dik id-diska. Eżatt, eżatt. Ma kienx daqshekk moment fejn. Imma ħadix bil-kbira, tajib, relax, kienet jien ħatta bil-kbira. Dema hija mhix sex bomb jew I can't feel my face when I'm with you, naqra. Jien naħseb fuq ħadd għalik l-iktar darba l-istħajtu taqt l-istessin konna programm u kien wieħed minn naħseb l-unika programm milli kien kollu scripted mill-bidu sal-aħħar. U kien ma' tim ta' deċeduti, kien jisir deċeduti. U konna miftemin li da Gordon li għamela ta' Ramon ta' parsi da ħajħalli l-mara id-dar ma jgħidilix li ġejħat talik għax da ħajkun jagħti flirtja miegħi. U semmek kiena konna f'kollox se jiġri li ġara illi konna da ġab li bukett fjuri u hekk, insomma. U jiena ħadd pjaċir bil-fjuri, ma konx ħajġi bil-fjuri, ma konx naf li ftit wara kienet se titwalla attriċi li tagħmilha tal-mara tiegħu. Ġifieri di ma kienx scripted dik il-biċċa. Taqbad il-fjuri, tini xebba bil-bukett tal-fjuri xari kollu għasra. U għet nejlek, għaskon għasra, jidraw, jien minix attriċi bħalhom. Użgur. Qed naraw bħalissa fil-fatt ukoll fuq il-televizjoni. Serjetà, ħaddi ta' Manolita, tara kemm huma atturi. Bravi. Bravi ħafna ġifieri. Atturi vera, Gordon u Manolita vera bravi ħafna. Naraw biċċa ħana. Commotion fil-udjenza. Ma kienux qed jirrealizzaw li kważi dil-biċċa jekk hux irreċtata jew le. Rosie! Rosie għed il-live! U nibsa bil-babot ta' s-sodda! Rosie! Ma tejnix għadinaw! Kurtu l-oħra! Rosie! Eja la! Inti fittano! Jena nasib hemmhekk rajna ħatta lik bħalma qatt ma rajnieh. Imis ma jsejdek xaġek malajr, kien il-moment vera imbarazzanti ma' Mendi. Mux fil-television, konna Londra, morna naraw musical, The Producers, kien jisima, u konna din bil-qeda fuq, mux l-stalls, ġifiri, l-ewel solari ma' u dimnet. U dimen dimen ver titħaq tajjat. U diġi taqaw tqum li jedin f'teatru ġo Londra u bdiet titħaq. Tan daħqet li fuq il-palk l-atturi waqfu are you alright? Bis-serjetà. Kien hemm id-deri ma nistabew u di ma tiblax waqfu x-show biex jaraw xorrajt Mendi kien. Mendi, l-esperienza tijak, ġili jek kellek xi moment imbarazzanti? Knowing you, Waħda minnhom, insomma, konna nagħmlu daw ir-recaps ta' Xarabank fl-aħħar tas-sena, kien tiġi li għamilthom. Fi żmien tal-miliet, eċetera. Fl-aħħar tas-sena konna ngħidu ġan narf ġara, insomma, u f'waħed mix-xhur kien hemm din il-mara l-qed mit-sena u jinqbad kejk. U għamilt mit-ċema fuq, għaw daħna qegħdin niffilmjawhom fl-istudio żgħar tagħna l-uffiċċju. U insomma, u jiena il-bela għamilt mit-ċema fuq dan il-kejk iż-żgħir u biex imdejt nixalhom kollha da ħannar. Il-kejk ħannar? Mela. Dejna ninkwitaw għax il-studio. Jiena smajt li għandna footage ukoll tiegħu dejjem nara. Okay. Excuse me. Ma. Madonna, tlara kif għabad il-kejk! Nistaw nikonfermaw li mux titħaq bis, tajjeb inti. Kif għana fuħlu jien? Mux għanet fiem nifswiħet jirda. Għax kejk ieħor, għasanna Rebecca kella Għara kux jahra il-plat, tamma. Kif għana fuħlu jien? Oh my God! Evelyn Gawċi minna ħagġdijt talaq mit-sena. Evelyn Gawċi minna ħagġdijt talaq li tata mit-sena. Sta kem għadet serja, Rebecca rajta. Insomma, bonfire spiċċajtu hemmhekk minn flok dak il-kejk. Ġobdej dar għal-fire engines ġejjin, mamma. Imma esperjenzi sbieħ vera, u bla ma tgħidlek meta tiftakar wara u mbagħad wara li jkunu għaddew, Wara ma ġara xejn imma. Mhux hekk dik dejjem l-iktar ħaġa importanti.
Sander, l-esperjenza tiegħek kellek hekk xi esperjenza? Jiena provajt niftakar ġrawla ħafna affarijiet, imma waħda li ġrat li issa reċentament ma fi żmien l-Eurovision bdew ġejjin il-kantanti. U d-darba soltu jibatunna pakket kollox bir kif jidru minnu ma ma kunx tafhom. Speċi tal-famużi kun tafhom, ma dawk jkun għadhom ġodda u hekk ma kunx tafhom. U b'inizjattiva tagħna personali, kont eżempju jien naf tiġi Corazon, vittex Corazon, ntella Corazon, tiġi Ira, ntella Ira. U ġiet waħda sera Kristin, għamilt sera Kristin u titla biċċa ta' mara. U l-Daniel għatlu l-ħanejna tal-ħodu bit-tajjeb għal-ibdew. U da qed jiġi xi 6:30 fil-ħodu. Fis-7:30 normalment kienu qed jiġu l-kantanti. U tidħol di ovvjament di ma kellha xejn taqsam ma sera Kristin, mhux miskina ħelwa ġifieri ma għandix taqsam ma dik kienet kollha ta' tusaw. U di ġiet libsa normali hekk bil-ġismu aħna jienu Daniel minn ma għadna qed nitkellmu tinħallsu għalejx biex naraw li xi tatus u naraw kemm differenti. Muħem minnhom inserta kien qiegħda ma' Corazon x'kienu tnejn u Corazon faqgħet titħaq u toħxa. Dikta minni għajtu r-ritratt ħażin. U tanti għana ma tafx li għamil ritratt tagħha hemm. U mbagħad ksir nara u għattila sorry ma konx taf minn int. Però xorta għalija għax immaġina hekk dejk nibdel għal-minn barra, immaġina kienet xi mara mhux daqshekk gustuża. Imma almenu dik kienet ħelwa u gustuża. Tajba fil-għoset. Mela, għalissa tkun daqsxejn rilassati intu sewwa, ma xedin nitkellmu daqsxejn diskussjoni, eċetera, però iktar tard ħanibdew nilagħbu bil-lob. Tajjeb, ġifieri ovvjament il-lob dejjem li għandhom x'jaqsmu mal-kelma Maltija. Ħanaddu għal ftit momenti ta' pubbliċità però bqgħu magħna għaliex kif għattilkom eżattament issa xi niġu lura ħanibdew naraw daqsxejn il-personalitajiet tagħna kif ħajmorru fil-lob dwar il-kelma Maltija. Bqgħu magħna. U hekk nerġgħu nilqgħukom lura l-programm speċjali ta' Int Min Int. Propju issa ħammorru naraw Vox Pop ieħor fejn din id-darba ħansaqsu daqsxejn lin-nies li kien hemm il-Belt Valletta hekk mhix intelligenti. X'taħsbu intom it-telespettaturi? Kemm intom intelligenti mill-1 sa 10? Isma' di mhux suppost kelli nsaqsilkom, ma ħansaqsilkom malajr. Sander, kemm int intelligenti mill-1 sa 10? Naf. Tant għandu nqas ta' intelligenza għasna f'tati numru. Mendi, malajr. Naf, 4. Skont fiex, immaw, skont fiex. Ejja ngħidu fuq affarijiet Kollok affarijiet tal-ħajja, sewwa. Kemm int intelligenti? Esperjenza, ġifieri, kemm għandi esperjenza. Tibda bżef, bħalissa da 8. 8, tajjeb, miexi għal 10. Mowxu. Lessa ngħid 5 biex nkun fin-nofs. Issa nkunu nafu minn hawn ftit ieħor ta' ġifieri waqt il-logħba. Ħanaraw intom telespettaturi x'attunna għaliex ovvjament mill-kliem għall-fatti hemm baħar ikkumbatti. Ħanaraw il-Vox Pop. Sinjura, ħażek xi ħaġa nista' Alla maħna, kulħadd hekk jgħid meta jarani. Ismani, kemm taħseb li inti intelligenti minn 1 sa 10 inti? 9+. 9+. Nista' nirrispondi jiena. Mela, inti l-mara. 9. Intelligenti ħafna ġifieri. Mela ejja naraw daqsxejn. Jitillu. Jaħseb li hu intelligenti, fil-verità mhux ġifieri. Għamilhom 8. Għamilhom 8. 5. 10. Forsi 6. 9. 9 inti? Kemm tħossa hekk, kemm tħossa. Mela ħa naraw daqsxejn. Żewġ widnejn u ma tisma' xejn. X'inhi di sinjura? Truxa miskina. Mhux dik tal-kamera. Żewġ widnejn ma jnandi widnejn nisma' Lenti. ħaddieħor. Laqas ħaddieħor. Għax ma fehmtekx tajjeb. Din hija ħaġa moħġaġa. Għalja intelligenti. Bin-9+ nżilna 9. Doċ tajli l-ebmona wina, saħan nizlek. Nibsa di, Xmar. Mar. Jinna. Xi ġebla. Ġebla. Lew ċangun. ċangun. Ġiex widni ma nafx. Il-borma. U xef ta' dan. U xef da. Dina, jek titla tnezza u jek tinżel tbezza, xini? Jek titla. Tnezza. Tnezza. U għak tinżel. Bezza.
ċini? Għaxa ġej. Ma nafx. Ma nafx, ta' m'għandix idea. Issa ħirġa l-intelligenza, rajt? Xi tfajlaw? Le, isma' hej, xaf, qed kemm għandek miegħaq tal-kurzità? Ne, sebani. U għandek pasta sekk, xaf. Minnek pasta. Xemx. Kważi, kważi. Amar? Le, ibqa' fuq ix-xemx. X'tagħmel ix-xemx? Id-di? U aħna x'inħossu? Sħana. Il-temperatura. Il-temperatura. Isma' hawn, viċina tkun li, Tersa. Minix daqsek dak. ħaġa moħġaġa żżod jibżet. Kważi tiddispjaċini li ħanajdilek, għedi. Tibza xejn, tibza xejn. Ix-xemx ma ssibux. Fid-dawl ma tarax, u fid-dam tista' tmissu. Jien nafx tmiss. Xi tmiss kieku? Kollox immiss kieku, Eh, jiġi għalini. Xa, tibqa' għaddejja bil-lar. Għaddejja. Le, ma bat iżomna għalim, inta. Ejja. Biex ġaqsek kumbat. Le, narak, ħabba d-dekor. Għaddim. ħabba d-dekor. Neħi dik id-bissima fuq xoftek. Ma tqal daw. Mux tajibin. Ja, pers li li ten, najdek il-tqalnet, jena. Dan huwa musbih il-lejl. Musbih il-lejl. Mar il-lejl. Le, mar il-lejl jiri tiri xi kultant. Aha. Titrab il-landi ġo moħħi. Mela xieħsibtu? Xieħsibtu fil-tabda? Ejja, mor li lem. Xaffariet daw, ħanka ċejk issa. Kun dudu, jixel bil-lejl. Jixel minn wara. Xem minn wara. Fana li fuq wara edin tijaw. Għana li wara ħjar. Tfittxu biex tisibu. Mela, ma minn fittex isib. Kif? Nista' saqsik xi ħaġa. Tajt li. Fuq il-ħaġa moħġaġa. Ejwa. Ismani, di għandha żewġ widnejn u ma tisma' xejn. Ma tisma xejn. Ek ma tixtis, ma tistawa l-iswa. Għasi, għalet l-iswa. Ismajna li l-kom rajtkom titqu bin-nies, għalix ma mux jaqtaw xej, pero ħanajdilkom wahda jiena sewa, issa ħana radaq xej taħħa l-ewwel. Mela, tixrob l-ilma, ħalq m'għandix, jekk taqbadha taqbad tikpi. X'taħsbu li? Mela, tixrob l-ilma, pero ħalq m'għandix. Mux siġra. Jekk taqbadha, mhix siġra, jekk taqbadha taqbad tikpi. Basla? Mhix. Basla? Le. Isa. Daw dizastru fihom. Naħseb il-muxu jgħad viċin. X'inhu? Il-muxu l-iktar wieħed viċin. Dak poetiku hekk. Mhux vera. Ja, xeħt inta x'ma fimtex. Xugaman. Face clot. Le. Tixu? Għasa testu viċin, pero. Sponge. Very good, sponge. Isma ħaqqu xabċipa l-muxa, fil-bidu beda jinkwieta. Daħħa jiknisna, issa. Għalli espertina ma kanċ Malti ħajkoll il-problemi. Ma xisat nibza. Mela, fil-fatt aħna ħanibdew issa nilabu bil-lob sewa tagħna, ovvjament, tridu ma tridux ħajkolkom toqgħdu mat-team partner tagħkom għax qasamnikom aħna. Skużani, Mendi, saħi. Skużani, Mendi, ma nibda ma Sander. Skużani. Mela, u l-ewwel logħba. X'għandu x'jaqsam l-elefant, mhux? Le, għax aħna ħarabbina l-jumfant. Vera. Nafa din l-istorja, ma naħseb interessanti li tajdu inna. Aħjar tajdilhom inti. Aħjar tajdilhom inti. Għax konna din Bali, flimkien, u muxu għandu fil-bucket list tiegħu li jirkep il-jumfant f'Bali, u għatlu għen morru, għatlu għen nġemijak insomma, morna, u tlajna fuq dal-jumfant, vera ma konċ komda, għax vera ma kienx safe, kien hemm misu sita kbir minar ma tkun marbut u vera periklu, ser l-emmulaw, insomma. U bat waqafna fin-nofs u daqlina tidu tinżlu fuq onqu u għadna għen għamlu għadina u għek speċi. U mar il-muxu, mbat għadna ritratti, nifużaw, mar il-muxu, mbat mortin daqli tittoqot u d-dim, għatlu iwa jena biex bdejna mal konfidenza, għal-muxu għalli le, għalli għaj ħdejja. Għatlu għalli għaj ħdejja t-tara, musa nġret mal-muxu għamu ħdejja, u mnalla. Ftit minuti wara xaħat barra miż-żona fej konna ħna jispara, forsi għal xi kaċċa u hekk. Li jumfant miskin ma tex tort, sema dal-ħossu ħaseb li qed jisparaw lilu. U da telaq jiġri bina b'kollox, jiddaħħalna fis-siġar. Fim ħana għaw ma naqgħux, għadna ma nix marbutin,
Insomma, għandna dwers u dwerzi u t-tiflu li ħafna. U werzaqna, ġifiri, dak il-ħin vera bżajna, ġifiri, għadna ħana u mutu. U int kien dik il-row biss, dik Mela, kull ma kien hemm row, Kif salva? Ma kien iġdaqsek sej. Jinżam nil-mux għaxin kont se naqaf, daqqa. U għalek għattira jek namel disastru tal-loba, għal-menu. Mux hekk, ovvjament. Mela, ara, fil-fatina ħanibda minnkom sewa, minn Muxu minn Enġi, hawnhekk fidejja għandi set karti fejn fuqhom għandi kelma. Li jridu jagħmlu l-personalitajiet tagħna huma. Jekk pereżempju lill-Enġi jiena ħanajdilha l-kelma hija żarbun, ovvjament lil-Muxu ma tistax tgħidilu li hija żarbun. Però trid tipprova twassal lil-Muxu li din il-kelma biex tasal għaliha titgħidlu 3 kelmiet. Pereżempju, ejja naħdu eżempju taż-żarbun. Timxi bih fit-triq. Alright, u l-Muxu jrid jgħidilha 3 kelmiet lura, issa jaf ikun qiegħed jgħin il-Enġi u nkella jaf ikun qiegħed joħodha x'imkien ieħor għaliex ma jkollok x'taqsam totalment xejn. Però ħanaraw daqsxejn kif ħajmorru l-personalitajiet tagħna. Mela, Enġi ħanibda bl-ewwel kelma sew. Ovvjament ma sax tgħidha lil-Muxu inti. Okay. Jien ħawat ħafna. Intom bħalissa telespettatur ħadkunu qegħdin tarawhom ukoll fuq l-iskrin tat-televiżjoni tagħkom ħalli tkunu tistgħu wkoll tifhmuhom. Dan lingwa tiegħu, dan mhux tal-Pepe. Da Maltix, Malti u English, Maltix. U qed nibża ħafna. Mela, ħanibdew isa, mela, għandkom 2 minuti ċans, u xek, 2 minuti biex naraw kemm ħataqtaw kliem f'din il-logħba. 2 minuti ħajtilqu minn issa tlaqna. L-istorja ta' Jack u Jill. 3 kelmiet Muxu tittajjeb. L-istorja ta' Jack Marru. Ivvinta xi ħaġa, tista' twaddab xi ħaġa, x'in ħina għaddej. storja oħra bis-siġar. Bis-siġar. Siġra. Isa xi Jack and the Beanstalk. Jack tela fuq Il-Beanstalk. Kompli! Il-Beanstalk! Biex? Għajt 3 kelmiet, u mbagħad forsi terġa' tigwida kien. Għax ovvjament tgħidilha 3 kelmiet inti. Biex jimur il-fuq. Biex jitra. U hemmhekk sab lil Ma tafa l-istorja inti Muxu. Għax fil-każ ngħidu l-istorja jekk ma tafix. Bravo, l-ewwel waħda tajba! Isa, Enġi għandek oħra, għandek oħra. Okej? Igwidawni daqsxejn fil-ħin, ngħidu kif qegħdin. fl-iskola jew vapur. Jkun hemm it-tfal. Li jużaw dan. Tajba, Enġi, la tkun taf x'inhi l-kelma vera tagħmel lek tajba amma. Le, mhux qed nifhem. Ejja, l-ewwel wasalt. Kompli l-istorja. Il-ħut. Il-baħar. Li biex issibhom. 8, 7, 6, 5, 4, le, 3, m'għandux jaqsam Muxu 2, 1, u skadilkom il-ħin. Isma' mortu tajjeb però, kumpass. Il-kelma kienet kumpass. Spjegatilek tajjeb. Anki bl-Ingliż. U l-vapur u l-iskola trid il-baskla. Mela, għall-ewwel tim tagħna hemmhekk għandhom l-ewwel punt għaliex ovvjament qataw kelma waħda, issa ħanaraw daqsxejn kif ħammorru, jekkux min ħajajdhom il-min ħantihom jekkux il-Sander jew nkella lil-Mendi ħanaraw daqsxejn intom il-Sander, okej, mela Sander jiena ħanimxi daqsxejn dejk tajjeb. Għaliex ħattihom lili. Ma nafx għax naħseb jarawk iktar intelligenti, sta jkun. Skużani, Mendi, ta' skużani. Mela, ħanibdew bl-ewwel waħda u l-ħin tiegħek ħajtlaq minn issa Sander, okej? Tlaqna. Il-President torganizza din. Għaliex torganizza? Biex. Għaliex torganizza din. Għaliex torganizza. Din. Din, ora. Mużikalment tejn in-nies. Nafejġi, Sander. Orkestra. Viċin? Orkestra għal donazzjonijiet. Tajba neħħi rock. Kull waħda. Bista ma taqtaħiex issa. Orkestra. Brava, proset, mela, t-tieni waħda.
Okej? Tlaqna. Marret. Jekk iddaħlu fil-qieħ. Iddaħlu fil-qieħ. Tittajdu tliet kelmiet oħra, mendi tista' tivvinta wkoll. Tal-baħar. Tista' tinżel? Le. Titla u fuq l-art. U tqedu fil-qieħ. U tqedu fil-qieħ. Nista' nkompli, Mela. Għajdu nejdi kif edin? Iż-żarbun. Jekk tirfsu. Ejla, għadi. Jew ħatta ħażinjena. Il-fetta żarbun. Isma, fil-bidu konti għattajjeb, hekk naħseb qed tiżrija. 5, 4, 3, 2, 1, u ekku. Proset, dik kienet musmar. Sewwa. Il-kelma kienet musmar. Fil-bidu bidejlek tajb, ma mbagħad naħseb żvijajta daqsxejn. Il-baħar intlift. Li għandek raġun. Il-baħar telfek sew mhux ħażin. Mhux ħażin. Proset, mela, l-ewwel logħba tagħna ma marrux daqshekk ħażin, jiena personalment meta l-ewwel rajt x'kienet tkun il-logħba b'sart li tkun ħafna aktar diffiċli personalitajiet, però mortu tajjeb. Għandkom l-ewwel punt għal kull tim sewwa. Mela, minn hawnhekk ħammorru għal pawża qasira ta' riklami, però bqgħu magħna li ovvjament xi niġu lura għandna ħafna aktar lob. U ħanaraw daqsxejn hekk jafu xirrextaw ukoll il-personalitajiet tagħna, però bqgħu magħna minn hawn ftit ieħor. U ekkun nilqakom lura l-programm minn 8 u propri kif għattilkom fil-bidu ta' dan il-programm huwa kollu marbut mal-kelma Maltija. Fil-fatt għandur daqsxejn issa fuq il-personalitajiet tiegħek, kieku kelli nsaqsikom il-kelma pinuri. Tafu tgħidu li xi tfisser? Faċli di suppost. Aw ħafna nies dal-kliem għadhom jużawh, però insibuhom aktar fid-dialogu bejn l-Awċin propjament milli bejn il-Maltin. Għax il-Maltin jisna nsejnihom daqsxejn dawn il-kliem antiki. Mendi pinuri, ma tafx x'inhi. Jew kella Pilloli, safejna. Brava, pinnoli. Lelek, Sander. Le, hobda. Sander, dawkur memx punti ta' marbuta ma' dan. Jew kellek ngħidilkom nara daqsxejn, waħda interessanti. Trampi. Trampi. Jiena daw qatt ma smajthom. Xeħutu, ma nafx trampi. Le, mhux ħuta. Trampi fil-fatt fisser kummedji. Pero ħana raw daqsxejn issa fil-Vox Pop li jmiss in-nies hemm barra jafu x'inhuma daw il-kliem tradizzjonali Maltin. Ħana raw daqsxejn flimkien. Ħabib tiegħi, ħankellmek ftit. Nixtieq nkellmek daqsxejn fuq kliem antiki jiena. Kliem antik. Kliem antik. Għandna idea. Għandkom idea ta' kliem antik? Iva, arkajku. Inti tidher dilettant tal-antiku. Iva. Per eżempju, pinuri. Taf tgħidli x'inhuma dal-pinuri? Pinuri? Pinuri? Le, pinuri. Ma tafx. Kliem antik ma nix naf jena. Ma tantx inti tal-antik inti? Le għadni zaħiru. Per eżempju, pinuri, x'inhuma pinuri? Pinuri pirmli. Kif kont taf? Pinnali l-Awċin jgħiduha. Ħadhom jgħidu għal Awċin, provi. Pinuri huma dawk il-mediċini li kulħadd għal kull eventwalità jibla. Pinuri. Umba per eżempju, ħajs. Le, ħans le. Ma tafix tal-ħajs. Le. M'għandix idea. ħajs, bil-Ġermaniż jaħraq. X'inhu? Bil-Ġermaniż ħajs jaħraq. Jaħraq. Le, ma bil-Malti għandhom kienet jaqt. Jaq ukoll. Dik jużawha ħafna, hija xi ftit mal-edukata, ma nħobbux kieku ngħid jiena, mhux ħajs, hekk jew mhux hekk. Għax ħajs fisserija. Xi ħaġa oħra? U perċa, x'inhi perċa? Xi ħaġa li tisperreċ? Hemm qiegħed. Perċa. Sperriċ. Ma x'inhi l-perċa allura? Tieħu xi riħ. Le, dik ċmajra. Tinkixef? Perċa hija fejn lonxru ħwejjeġ. Sperriċ. Biex tperreċ. Tara. Perreċ kollox hemm. U b'eżempju, hemm trampi. Trampi? Ma nafx. Għajdli inti. Iva, trampi meta tagħmel azzjoni
inti u kollegi oħra biex titħak xi daħka, tifżin taħi praspura, proset. Ġibri sajt l-intrompant, ġibri. Mbagħad hemm ħafna termini u konnotazzjonijiet. Jew jekk jekk xaġa bħal mar eċċaw. Mar qaċċawnek. Mar eċċaw. Xaf farida. Mar eċċaw. Le, m'għandix idea. Mar qaċċaw. M'għandix kumment biex nagħmel, No comment, no comment. Ora. Tiddaħħalni. U mar eċċaw. Xaf xu mar eċċaw? Maraq diċċaw. Maraq diċċaw. Mol ma jgħidlek xejn maraq diċ. Aqoċ. Ġie. Jesus. Mela. Marqeċċaw. Le Jesus dejjem Jesus baqgħu jgħidulu. Ja, dik għallena xogħol. Dejjem li xesba. International standard. Kontiklu, tant kontent titlaq tiġri, għazgu ma torqodx hawnhekk. Grazzi. Thank you. Grazzi, signora. U ekku, nerġaw lura fl-istudio, ħansaqsikom din, nara, waħda palma rajtu ma tantx huma ħfief bħala kliem, sewwa ovvjament maħniex nużawhom daqstant. Jekk ngħidilkom mifsuda, x'taħsbu li tfisser? Mifsuda. Il-mara ta' mifsud. Le, mhux eżatt. It-tifla. Laqas il-kuġin. Tkun hekk isa sad. Le, mifsuda tfisser qadima. Xi ħaġa qadima. Pereżempju din il-mejda mifsuda. U propju kif qed nitkellem fuq il-mejda naraw għandna mobile u għandna wkoll il-headphones fil-fatt intom li ħatamlu bħala timijiet kif qegħdin xi ħadd minnkom ħajilbes il-headphones sewwa. Mela, fil-headphones ħajkun hemm mużika għaddejja, mużika għolja. U l-persuna tat-tim tiegħek trid tipprova bħalqa tfehmek x'hawn miktub fuq daw il-cards. Sewwa. Mela, ħanibdew mit-tim ifhem, it-tnejn li intom qegħdin bl-istess punti, ġifieri nista' nibda nerġa' minn din in-naħa sewwa minħabba li l-ewwel bdejna minnkom. Mela, Angie nitolbok tilbeż daqsxejn il-headphones please u mbagħad tagħmel ukoll play il-mużika, mhux inti tista' tqum u tmur faċċata tagħha u jiena ħankun jagħti intik il-cards. Bażikament għandkom bej 2 minuti jew kellha 3 minuti, alright, biex tippruvaw taqtaw kemm jista' jkun kliem. Issa mhux għalik naħseb mhux daqshekk faċli hu. Ħanipprova. Inti jekk forsi ma tkunx taf xi kelma fil-każ let minnow ta' hawnhekk. Min ġist lip-sync jew. Eżatt, titti lip-sync. Mela Angie qed tismani. Palissa ħex ma m'għamilx play. Sew, alright, okay, mela ħanamillek play. Nagħmlu hekk. Alright, mela Angie qed tismani. Okay, ma naħsibx li Angie qed tismani, mela nistgħu nibdew delwaqt meta jtuni l-ħin u nkunu nistgħu nibdew. Sew biex inkunu onesta. Mela mhux tajjeb. Ħanara daqsxejn jekk nagħmilek hekk. Fil-kas ma nitkellmux. Qed tismani? Jiena onesta. Sew, ifhem. Issa żgur mhux qed tismani. Issa żgur, Eżatt. Ma titkellimx. Kemm jista' jkun fil-fatt fil-każ imma L-ewwel kelma ħanagħmel żgur. Għaliex wara rajta. Mela żomm ħjan biddililek. Lex bid. Ħanibdew. Qasi indi ma naħseb ma nafx tfisser. Ħanibdew bl-ewwel waħda l-ħin jista' jitlaq. Issa tlaqna. Ten. Nista' nagħmel hekk l-ewwel biċċa pereżempju. Tista' tagħmel li trid. 10. Sin. Isma' żgur mhux qed tisimgħu hekk ġifieri il-mużika tisma' minn hawn. Tunes. Sintesi. Ħajdilha kollha. Sintesi. Tiddejja. Tiddejja x'għandu x'jaqsam. Sintesi. Sintesi. Mhux fil-każ għajdilna dwar tieni waħda. Tlaqna. Lingwistika. Brava. Waħda. Corpus. Robust. Corpus. Kompost. Hemmhekk qegħdin, iżjed, għajdilha iżjed. Corpus. Xejn. Anara, indiċi. Indici. Il-sin. Indici. Inti. Kważi. Indici. Mhux naħseb aħjar imorru għall-jmiss, għax-xejn. Very diffiċli. Teknoloġija. Sekonda. Teknoloġija.
Daw vera twal. Teknoloġija. Mejda. Teknoloġija. Għamna biċċa biċċa. Teknoloġija. Għajdu għafa dal-ħin. U kafe. Tekno. Tekno. Mela, 5, 4, 3, Teknoloġija. 1, stop, jiskada l-ħin. Għawqaflek il-mużika u koll nġi. Teknoloġija. Zgur ma konċet, ma konċet tisma bla dubju. Kienet teknoloġija. Mela, ikkorreġun ek sejr zbaljat, pero dat tim ġab punt wieħed biss, u xek naħseb. Mela, punt wieħed biss. Le. Ma kienux faċli, vera. Għandu ħalqu stressjat wara. Laqas konnajt li qed nisma' l-ewwel. Ux vera. Mela, ħanaddu s-sattim liħor. Nafidejkom, tistaw tmorru fin-nofs ukoll. Tista' tilbes il-headphones. Qed nisma' Ovvjament għax ma mitlekx play. Mela Sander, issa żgur. All right, mela ma tix tismana żgur. Okay, mela. Lesti biex nibdew Mendi? Mela ħanaraw daqsxejn bħala it-timer meta nkunu nistgħu nibdew. 3, 2. Waqfet di. Waqfet? Ġeja Beyoncé, tħobba l-Beyoncé? Ma Mela ħanerġa' nbiddili. All right, għala tlaqna. 1, 2, 3, tlaqna issa. Kultivazzjoni. Ma jimportax, mela namlu oħra. Ejja, kienu onest, miskin. Internazzjonali. Internazzjonali. Bravo, waħda tajba. Kittib. Zom, ejdi minn fejdibna. Kittib. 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 Giddib. Kittib. Giddib. Tajba. 2. Zom, ma xidħar zej. Dizzjonarju. Skamplu. Le! Dizzjonarju. Oraklu. Naddu għall-oħra. Disi postija faċu stessek. Kummedjant. Rumena. Kommedjant. Obbedienzi. Komedja. Tajba, noddu ilek tajba. Arkitettur. Għanda l-għada, għedin. Batko. Għajdlek tank. Mela, 5, 4, 3, 2, 1, stop, proset. Tajjeb ħafna, Mortu tajjeb. Jina nasib għandek bżon tazza elma vera, Mendi. Mela, sakemm jistriħu l-personalitajiet tagħna li ħanamlu ħamurru għal-waqfa qasira, mbagħad nerġgħu niġu lura għall-aħħar logħba bqgħu magħna. Ekkun nilqakom lura għal-programm minn 8 u propju issa ħanaddu għall-aħħar logħba mal-personalitajiet li għandi. Għal darbohra għandi setta cards hawnhekk fejn fuqhom għandna wkoll ismijiet ta' ċelebritajiet, ismijiet Maltin, krimliem Maltin biex niftehmu. Ħanaraw daqsxejn kif ħajmorru fir-rextar din id-darba. Jien naħseb
fuq din in-naqa x-xaqliba ta' din naħa tmorru daqsxejn aħjar mill-oħrajn. Suppost intom professionals, mhux hekk Sander? 24/7 atturi intom. Eżatt. Mela, li ħanamlu ħanibdew min-naħa tagħkom minħabba li intom ovvjament qegħdin terbħu din il-logħba. Min ħajrexta lil min? Ħajrexta. Jien. Sander, mela Sander, nitolbok tiġi hawnhekk dejja jekk jogħġbok u ħanibdew bl-ewwel kelma. Issa importanti ovvjament ma tistax titkellem, alright, għandek 2 minuti ċans u ħanaraw f'daw iż-2 minuti inti ġew emendi kemm ħataqta. Mela, ħanaraw daqsxejn il-ħin, naħseb nistgħu mmorru 3, 2, 1, tlaqna. X'inhu imma ħadd tista' tgħidli x'inhu? Għaxlilek bil-ħadd. Bere, pittura, artist. Hemmu bravo. Easel, pittura. Mona Lisa. Madonna. Artist. L-isem ta' artist. Ila, għedi. L-ewwel biċċa, milla l-ewwel biċċa. Tamilla l-ewwel biċċa. Isu landscape. Inti. Artist. Għamat l-ewwel biċċa, ħallinek daqsxejn. Art. Artisan. Artist. Arti. Sanda, xin tamilla Art, l-art. Pajjiż. Art. Iktar ħadd fixkelek, Sanda. Tini oħra. Oħra, ma tajtix. U waslet kienet arti. Viċin, ejja, tlaqna. Ma t-tix fil-bidu arti. Tap, fl-xkun, nixrob. Ilma. Brava, ilma, waħda. Piano. Le. Mużika. Computer. Keyboard. Edha fi triq tajba. Computer, keyboard. Typing. Le, madonna, tannina. Diffiċli di, vera diffiċli, biex tispjega. File, folder, loba, tip, dizzjonarju, Wikipedia, telefon, mobile. Mela, l-mobile, il-computer għandhom xaqsmu ma dil teknoloġija. Viċin, da viċin. Tini oħra. Oħra, internet. Angelo, le. Tal-karru tal-karnival. Brava, edha fi żmienu. Haversack. Isa, iżjed. Daqsek, sibċalkom il-ħin, skużawni, ma rajtumx. Mela, għajduri daqsxejn kemm ġabu tajbin, please. Naħseb, jekk minni xer zbalet, naħseb ġabu waħda tajba, u xek? Le, iżjed. Ta' żgur. Tnejn, orrejt, menni, Skola, ħarwata kienet skola. Kienet jemmilkom ta' tifel ta' l-skola. Mela, ħandur għattim liħor, il-muxu, mela mid-dera il-muxu ħajrexta, jgħawnek jimuxu. Mela, kif lilek ħajġu daw l-affarijiet, mela. Tiex waħda tqila? Le, mux għax tqila, għax tajba, jaff jamela jidi żgur. Mela, naħseb nistgħu nibdew, ixek. 3, 2, 1, tlaqna. Tkanta, kantant, twerżaq. Pole dancer. Beyoncé. Miley Cyrus. Brava. Kantuniera. Brava. Pittur. Li jizboħ. Iżjed. Paint. Brava, zeba, tajba. Mux abjad. Iswed. Brava. Tajbin. Ma tafx xinu? ċavetta. Ok, tajba. Lollipop. Gelat. Cornet. Ice lolly. Għasan da zewġ tifsirid din il-kelma. Mela jew beda jagħmellek fil-bidu, kella saħad. Joker. Buffun. Lanqas, morru li miss.
Għajdu l-ħin kif wasanna? Il-infant. Le. Okay. Maxine. Max. Baby. Le, ta' mux dak il-kulur. Minion. Brava. Kif għana mela? Tajba di tal-minion. Dublet. Olivia Lewis. Kellu dublet twin. Meta tkunu tafu minnu Deborah. persuna. Le. Ma nistax nifhem għalfejn jagħmellek hekk. Kif għana mela? Waħda mid-dis. 5, 4, 3, Kylie Minogue. 2, 1, stop. Dak kien Justin Bieber. Ma nafx kif mort għal Olivia Lewis, ġifieri, ma kien Justin Bieber. Kif għamil jek sibt libsa. Isma' vera mortu tajjeb, Imma nisma' għada ta' Maxine Lisba, nistaw najduha. Persi kienet li kienu libsin blu u isfaj. Sewa, Waħda ovvjament edin fit-tim ta' Maxine, għallura konna nafu il-Maxine bħena jidura għanna il-tim tal-Minions. Sewa. Isma' vera mortu tajjeb, proset muxu, tinqala r-reċtar. Almenu. Meta ma nitkellemx orrajt. Għalsi tiftaħalek il-problemi. Għadna problema. La, vera ħadna il-bot muxu. Għaxin nkomplu bil-program, għanna bżon nusser. Mela, ovvjament naħseb bla dubju ta' xej l-ħar loba rebħuha it-tim tal-muxu ta' Enġi, ħaqqom ċabċipa, antum ċabċipa, proset. Bravo. U tant kem tellajtu punti fl-ħar loba ovvjament li intom erbaħtu l-kompetizzjoniet li kena l-lum ukoll sewa, pero aħna. Mendi rajt ma ġarax. Għadmin hobija loba, Mendi. Koraċ, Mendi. Fil-ħajja jritkunem itluħu l-nżul. Ara aħna biex ma tikpis, ok, ħantu konfwiħa kull wieħed, kemm ir-rebbieħa anke dawk li ma rebħux, orajt, u bħala wkoll ringrazzjament tal-intom ġobkom tiġu fil-programm. Sfortunatament għaddinna l-ħin. Grazzi ħafna tal-li kontu maħna, ħadna gost fil-kumpanija ta' xurxin u l-karnival it-tajjeb. Tobu l-karnival intom xaqsa sejkom jien. Konna ħafna okkazjoniet li nilbsu anka mux fil-karnival. Mela, jena nisperaw koll intom il-telespettaturi kolkom karnival mill-Lisbaħ. Grazzi li għal darboħra segwejtu l-programm int minint. Infakkarkom jekk intom tixtiqu taraw aktar informazzjoni dwar l-istudenti li jaħdmu il-medja ġewwa l-Emkas tistgħu tagħmlu dan billi titlu fuq il-paġna tagħhom ta' Facebook, Mediacast. Jiena minn hawnhekk ħansellmilkom. Ciao, grazzi tal-li segwejtuna. Grazzi lil 1% għall-amara tas-sett. The Look Hair and Beauty Clinic għall-makeup. Paul & Waters di Perfumery għal-rigali tal-mistednin. Avantgarde by Celine għax-xar ta' Jurgen.